ta' Danika jisima Mawx Isbaħ. Ħan nisimaw aktar tard ikonna ċans inkellmuha wkoll. Mawx isbaħ, mit-ċans li tiftaħ għajnejk, tqum tieħu dak in-nifs pur u għax-xogħol long tmiet idejk. Mawx isbaħ minn dik l-anja tal-asfur li fodwa fir-rebbija ikun jola jtiru jdur. Mawx isbaħ mill-ġmil ta' ħajja sempliċi fejn it-tama tibqa' tgħix dawn il-mumenti uniċi. Mawx isbaħ mill-fjur ta' ħajja qalbina mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina. Mawx isbaħ mill-ħolm li tolhom ir-ruħ meta f'dinja oħra timraħ u ssib il-kien tal-qlub. Mawx isbaħ minn dak li skiet nofs tal-lejl fejn kull ħoss li jidwi ma tkejlux b'xi tip ta' kejl. Mawx isbaħ mill-ġmil ta' ħajja sempliċi fejn it-tama tibqa' tgħix dawn il-mumenti uniċi. Mawx isbaħ mill-fjur ta' ħajja qalbina mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina. Fejn it-tama tibqa' tgħix dawn il-mumenti uniċi. Mawx isbaħ mill-fjur ta' ħajja qalbina mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina. Mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina. Mawx isbaħ. Lil Danika, mek Danika nistidnek tingħaqad miegħi hawnhekk fuq is-suffan. Għal dawk kollha li jogħġbithom il-kanzunetta ta' Danika kontu qegħdin taraw in-numru ta' televoting, allura kull ma tridu tagħmlu tibatula SMS ovvjament iktar ma jkollha voti iktar aħjar. Kif inti? Ninsab tajba ħafna. Kif inhu għaddej is-sajf? Tajjeb. Tajjeb. Naqa biżjiem ma tajjeb. Tħobb il-baħar, tħobb tmur tom? Inħobb immur nom, ma nħobbx inxarab xari. Le? Le, dik ma tantx inħobb. Imma il-baħar inħobbu. Tagħmel banna u fus probabbli biex M'għandix fikra. għax qasida xejn problema biex tolli. Kif qed tipprepara mhix l-ewwel darba di li qed naraw fil-konkors Indipendenza? Le, din hija s-sitt darba tiegħi. Fimni, normalment l-Indipendenza billi jaħbad dejjem fis-sajf. Jisni inkun busy ma fl-istessin ikolli iktar ċans minn meta jkolli konkorsi oħra. Però huwa l-iktar wieħed li nkun relax għalih fil-verità. Sewx tant kemm il-darba ħadsem. Għax niftakar fimni l-ewwel darba kont vera ċitata. Imma u għal-iktar wieħed li nkun pjuttost relax, ġifieri anka bħala biex nsib libsa, bħala nkun iktar relax. Ara konkors nkun
iktar eċitata. Inkana kantanti oħrajn li ħadu sem kemm il-darba jgħidulek tu pjaċir tipparteċipa fih. Ma nafx hekk hux sforz anki il-venue għaliex tkunu fuq il-fosos, allura l-ambjent huwa differenti meta forsi tkun ġo teatru. U għawet, għalhekk joġobna ħafna l-indipendenza xisir fuq il-fosos, kollok dawk in-nies kollha quddiemek, hekk dejjem kienet l-iktar ħaġa li toġobni. U għawet mill-konkorsi nisaw najdu stabiliti li għanna f'pajjiżna. U għawet mill-ftit il-kanzunetta tkun bil-Malti. Ġifiri, jina nħu pjaċir nara l-kantanti għadhom żaru jkantaw xorta bil-lingwa tagħna. Ġifiri, mbagħad hawn min jgħidlek isma' ma jiena pereżempju preferi kolli kanzunetti bl-Ingliż, dax nħu pjaċir nagħmlu. Inti x'tip inti tippreferi bil-Malti kanzunetti tippreferi iktar bl-Ingliż? Jew b'xi lingwa oħra? Irni, il-Malti nħobbu. Jien nistudja l-Malti l-Università. Lingwa Maltija toġobna ħafna. U naħseb preferi nkanta bil-Malti, pero l-Inglis ma jidaqnix laqqas Italjan, ġiviri, bħala lingwi tlieta nkanta fihom. Ilek ovvjament rajnik meta konti żgħar tkanta bit-Taljan, ġifieri rajnik fuq show popolari ħafna fuq ir-raj. L-esperjenza tiegħek li tinsemmuha kif affettwatek għax kont għadek żgħira, ġifieri ilu sa daqsxejn. Kelli 15-il sena jien. Imni taffettwak. Sens fil-li kont da Malta, ma jkollokx dik l-esperjenza kbira li tkun taf kif jaħdem, per eżempju, studio hemmhekk, mort hemmhekk għażluni jagħmlu l-kontratt. Kollox f'daqqa. F'temp ta' xahar inbidel kollox jien għalija. Sakemm drive tifhimni kienet biċċa xogħol għalija, anke l-fatt li ma kontx nitkellem Taljan. Taljan kont nifhem. Għadek sista jew issa tallim. Lellum il-ġurnata nitkellmu Taljan u kull min nitkellmu jaħsbuni Taljana, ma ovvjament għamilt sena hemm rrid b'xi mod nitgħallem biex jiena Jien niftakrek tajt li titla' u tinżel spiss. Kont ninżel 3 ijiem Malta, 4 ijiem hemmhekk. Għax kont bqajt skola u Malta. Ġifieri kont ninżel 3 ijiem skola u nerġa' nitla'. Imma ma tħoss li għalmitek u forsi bidlitek xi ftit anke fil-karriera tiegħek tal-kant? Le, fimni, bidla fil-karriera taraħħa żgur. Għax dak iż-żmien billi kont l-ewwel waħda jisom in-nies, jiena ma kontx stajt nitkellem ħabba li kont marbuta b'kuntratt, jiena ma stajtx immur ngħid isma' jiena għada ħanidir f'dak il-programm. Ġiena l-ewwel darba li rawni għax kien hemm nies li kienu jsegwuh. U mbagħad dert li kont Maltija u kulħadd tisma' jċempel kulħadd ismem Maltija u kulħadd spiċċa jarah. Imimni bħala karriera tibdlek, fis-sens kelli kontratti, Sony, kelli ħafna opportunitajiet. Għara l-esperienza tallimt ħafna minna, tallimt kif għandek tsir professjonali bra ma trid, fis-sens hemmhekk m'intix qed tikkompeti ma' nies li kienu ilhom żmien fil-karriera meta kienu żgħar. Ma nasab apparti l-fattur ta' kompetizzjoni tgħinek ukoll meta tiġi quddiem kameras, orrejt, il-livell huwa totalment differenti, però tkun iktar konfidenti, ma qed nimmaġina jien. Jiena meta kont hemmhekk jiena kont minn għalija ħansi studio enormi. Fil-verità ma kienx studio enormi, kien vera studio ma kienx żgħir ma qas kien kbir bħal meta ngħidu isma' studio enormi. Ovvjament kien mibni għalina, kien mibni għas-set. Camera work, ifimni, juruk darba, mbagħad edha waħdek, trid tara kif l-ewwel darbtejn tibda tiġġennen, imma mbagħad tiġi waħda, tiġi normali, l-interaction tibda tgħid hemm tidra bil-mod. Tkellimna xi ftit fuq il-passaġġ, fuq il-futur, għandek xi pjanijiet? Bħalissa qed nifoka ħafna fuq l-università fil-verità u fuq it-tifel. X'ta' BA Malti? Malti u Sociology. Sal-aħħar sena fuq BA, ġifieri. Tkun daqsxejn iktar. Da naqra moħħiem dis-sena. It-tifel, f'sens issa f'Marzu jibda skola, frar insomma, ġifieri tantx baqa' laqqas. Għaddejjin nippruvaw naqtaw in-neppi. Naqa hektik il-bicċa. Ma jemessax il-kelmek, ġivin nisajlek jien għaddejt minna, pero ma kellix falla għaddejt minna. Bil-muħ għaddejt kollu. Sakemm jitallem. Sakemm jitallem. Imma fimtni sakemm. Allura bħalissa ktaret nifoka fuq it-tifel fuq l-iskola. Fuq l-iskola. U jekk hija l-aħħar sena ovni fej li passu xi tiffoka ħafna iktar fuq. Ma importanti naħseb ma tagħtix il-karriera tiegħek il-kant Malta ma nafx iktar biex li huwa
iktar hobby, huwa iktar passatemp, ma taqtawx għax. Le, huwa hobby, ma jien il-kant huwa ħajti wkoll. Ġifieri huwa hobby ma fl-istess ħin jiena mingħajr il-kant ma noqgħodx, ġifieri jekk jiena ma nkantax kuljum, pereżempju, jekk ma nkunx qiegħda jien nafna biex ħaġa u tisma' ninkanta jiena ma nkunx jien, ġifieri meta nkun bla leħen jien niġġennen. Parti minni. Ejja. Isma' aħna nawgurawlek għat 19 Settembru, jalla nkunu hemmhekk flimkien u naħdu pjaċir. Jiena dejjem ngħidulhom jekk tieħdu pjaċir intom l-udjenza ta' qudiemkom ħajdu pjaċir żgur. Good luck għall-konkors Kanzunetta Indipendenza, mmorru għal-waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu hemmhekk ibqgħu segwu l-programm għall-Flis kif niġu lura għandna lil Xmun u lil Pullu saltaqgħu magħhom eżattament wara r-riklami.